Il-premju għall-arti għal din is-sena se jirrikonoxxi r-reżiljenza tal-qasam kreattiv u l-mod kif xorta nħoloq xogħol tal-ogħla kwalità fi żmien pandemija. F'konferenza tal-aħbarijiet, id-direttura l-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti, Marian Kawki, spjegat li r-raba' edizzjoni tal-Premju għall-Arti għandha żewġ kategoriji ġodda illi se jippremjaw l-aqwa inizjattiva tul il-pandemija u l-aqwa produzzjoni tul il-pandemija. Għal dawn tħabbru 10 nominati. Se jingħataw ukoll 4 unuri mhux kompetittivi: l-unur għal karriera artistika, l-unur għal promoturi fl-arti, l-unur għal wirt artistiku u l-unur għall-ambaxxaturi fl-arti illi jott għal 3 snin. Kenna kważi 200 nominat għal din l-edizzjoni, xi ħaġa li ma ġratx fl-edizzjonijiet ta' qabel. Però rridu ngħidu li din l-edizzjoni hija ċelebrazzjoni tar-reżiljenza u tal-impatt u l-isfidi li kellhom l-artisti u l-proġetti tagħhom matul dawn iż-żminijiet. Il-Ministru għall-Arti José Herrera rrikonoxxa l-Premju għall-Arti bħala l-aktar avveniment artistiku prestiġjuż fil-kalendarju kulturali u li dan huwa żmien kruċjali għas-settur biex jiġi ispirat u jaħdem b'mod kollettiv biex ikompli jikber u jagħti kontribut lejn is-soċjetà u l-ekonomija. Bħala Ministeru aħna qed nagħtu s-sostenn kollu neċessarju lejn id-dinja tal-arti u d-dinja tal-kreattività biex fejn nistgħu ngħinu l-artisti tagħna li qed juru reżiljenza li ma bħala dawn iż-żminijiet daqstant diffiċli u li huma li qed jagħtu l-identità lil dan il-pajjiż tagħna. Ir-rebbieħa se jitħabbru fis-7 ta' April illi ġej.